Is-Sibt mart il-Prim Ministru Chairperson ta' Marigold Foundation, is-Sinjura Michelle Muscat, ser tkun qiegħda tagħmel l-itwa lawma li qatt għamlet f'dawn l-aħħar 4 snin. Rock to Rock, sfida ambizzjuża fejn setgħu 12 kilometru mill-qawra sal-Bajja tal-Għadira. Iżda s-Sinjura Michelle Muscat tinsab lesta sabiex tagħti l-enerġija tagħha u teleb din l-isfida. One News segwa l-aħħar taħriġ ta' Michelle Muscat mal-coach tagħha Anna Kallejja qabel ma taqbes Tom fil-baħar miftuħ. Fil-pool, just titrejnja kif jisek Tom u tipprova strokes differenti. Ħalli ovvjament il-baħar ikun kif ikun tkun tista' tlaħħaq miegħu. Sena ta' taħriġ kontinwu li beda mill-ewwel wara li għamlet l-aħħar awma s-sena li għaddiet mit-torri tal-Għalies sal-Port il-Kbir. Anki fil-kesħa tax-xitwa Michelle Muscat tieħu d-disċiplina tal-hawn b'serjetà kbira. Anna Kallejja u Vince Stivala li jaħdem fil-pixxina tkellmu dwar id-determinazzjoni ta' Michelle Muscat. Ifhem ira sibsa ġifieri u determinata. Il-Mrs. Muscat veru nammira għas-sagrifiċċju li tagħmel. Fl-aħħar jiem Michelle Muscat għamlet l-awma bi prova darbtejn fejn ħadet 4 sigħat u 20 minuta. Iżda s-Sibt il-baħar mistenni jkun qawwi għal moderat, bir-rieħ forza 4-5 mill-majstral. Elementi li jistgħu jagħmlu l-isfida s-Sinjura Muscat aktar diffiċli. Eżatt, jagħmel iktar diffiċli, tkun tittuża ovvjament teknika aktar differenti, il-breeding ovvjament ikun naqra iktar ibes u ovvjament tajja iktar. Iżda Michelle Muscat żgur li mhux se taqta' qalba u tqis dan it-taħriġ ta' importanza. Barra li nrabbi tfal, barra li nsapporta r-raġel tiegħi fix-xogħol tiegħu, ir-rowl ukoll uffiċjali, rowl ukoll ta' Marigold li noħodha b'serjetà kbira, imma nipprova li fir-rutina ta' kuljum nipprova ndeffes ftit training. L-assistenta tagħha Marija Grek fisret kif l-irwol tagħha is-Sinjura Muscat dejjem tfittex li tgħin u blawma b'kawża ġusta tħoss tista' tagħti l-ftit tagħha sabiex Marigold Foundation tiġbor aktar fondi. Hija marra vera committed, tiġi kull filgħodu hawnhekk titrejnja sajf u xitwa, jien inkun magħha nżommilha l-ħin għax ikollha impenji ħafna aktar impenji. Il-fondi li se jinġabru minn Rock to Rock se jmorru fost oħrajn għal Richmond Foundation u għall Special Olympics biex l-atleti jkunu jistgħu jingħataw opportunitajiet li jipparteċipaw f'avvenimenti barra minn xtutna. Lejlit l-awma l-istess atleti kellhom messaġġ ta' ringrazzjament għal Michelle Muscat li se tkun qiegħda tagħmel din l-isfida biex fost oħrajn tgħin lilhom. Nixtieq nagħti grazzi lil Michelle talli kemm tina fl-Special Olympics Malta li tħobbna u tissupportjana. U jekk tistgħu intkom tissapportjaw il-Mrs. Muscat kif tissapportja lilna mhux biss li tkun ottejn lilna wkoll. Li kieku ma kienx għalija kieku aħna maħna xejn. Thank you, Miss Muscat. Michelle Muscat appellat sabiex il-pubbliku jagħti donazzjoni żgħira li għalija tkun l-aqwa kuraġġ u motivazzjoni waqt li tkun qiegħda tom. Imma dik xi ħaġa żgħira naf li jkunu jistgħu jagħtuha u nieħu pjaċir jekk dil-awma ma tkunx saret ta' xejn. L-awguri tagħna jmur għas-Sinjura Michelle Muscat, mara altruista li ma tieqaf qatt taħseb f'dawk fil-bżonn.